Quddiem is-sit tal-powerstation l-antika fil-Marsa id-deputat u kandidat għal mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li dan is-sit sar tifkira ta' kif kien gvern Laburista li jagħlaq il-fabbrika tal-kanċer u bekk il-Marsin bdew igawdu minn kwalità ta' arja aħjar. Dr. Abela kompla jgħid li fadal ferm aktar xi jsir u bħala Prim Ministru se jara li kemm il-Marsa kif ukoll il-bqija tal-pajjiż igawdi minn ambjent nadif u isbaħ. Din hi waħda mill-proposti ewlenin li ressaq bħala parti mill-kampanja tiegħu għal mexxej tal-Partit Laburista. Illum żorna l-lokalita tal-Marsa, post li tant għandi għal qalbi, lokalita li diġà qed terfa' il-piż tal-immigrazzjoni u li jixir ilha ambjent aħjar, kif jixraq lill-Malta u lill-Għawdex kollu. BIT-TÞAWWIL ta' aktar siġar madwar kull rokna ta' Malta u Għawdex nistgħu nwasslu għal ambjent aħjar, għal kwalità ta' arja aħjar, għal ambjent aktar pjaċevoli, għal aktar ħdura madwar il-gżejjer tagħna, għal ambjent aktar sabiħ. Dr. Abela ċċenna wkoll li waqt li l-infrastruttura tibqa' priorità, din m'għandix tkun taħsara għall-art ODZ. Dan għaliex din għandha tissaħħaħ b'aktar siġar sabiex ikollna aktar arja nadifa. Priorità oħra hija li nżidu l-postijiet ta' rekreazzjoni. L-avukat Abela enfasizza kif ambjent nadif u ekonomija b'saħħitha għandhom jaħdmu id fit, propju għaliex jirriflettu ruhom f'livell tgħixin aħjar għal kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.